fl-inħawi tal-belt tal-Ixandra. Dan Victoria College, f'Sidi Bixir. Kulleġġ mibdul fis-sptar fl-ewwel gwerra dinjija. X'imkien fir-ramel, madwar dan il-kulleġġ, hemm mitfun raġel Malti. Jiena Alexandra fittixt il-qabar tiegħu dort ħafna x'jien kont għamilt 3 snin noqgħod l-Eġittu ġifieri. Però dal-qabar jien ma nafx fejn, ma sibtux hekk x'ħadd isibu ngħidlu Alleluja. Malti li kien involut fi qtil. Weħel il-ħabs. U fil-ħabs inbidel biex sar kittieb u għalliem. Bħalma ħafna drabi jiġri fil-ħabsijiet biex meta joħroġ jerġa' jagħmel atti b'mod iktar bil-għaqal forsi. Hemmhekk irriforma ruħu u apprezza anki il-valur tal-edukazzjoni. Malti li talab drittijiet indaqsa n-nisa. U safas komunikat. L-Isqof Paċ ma setax jissogra li jkollu isem ħażin ġo Ruma u Ruma bdiet tafsu. X'ġifieri da jisfidak. U ftit wara, nistax wara, skomunikaħ bismu. Malti li ħolom Malta Maltija. U ġie eżiljat. U da seta' faċilment għad jallem il-lingwi għala ħalqu u l-Ingliż jgħidilhom yes sir, thank you sir. Minn flok, spiċċa eżiljat l-Eġittu minn fejn ma ġiex lura. Malti li sa aktar minn 50 sena wara mewtu f'pajjiżu stess kont tistħissem jismu. U min jistħi jgħid li jaf bih għax mar il-ħabs. Manuel Dimek. Il-Belt Valletta, Misraħ Kastilja, faċċata tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, statwa ta' raġel miex il-qudiem, bir-riħ jonfoħ kontriħ, b'gazzetta fidu x-xellugija u b'kappell fil-Leminija. Għaliex dan ir-raġel ħaqqu monument f'post tan ċentrali? Min kien dan ir-raġel? Min kien dan Manuel Dimek? Manuel twilet u tammet fil-Belt Valletta nhar il-milied tal-1860. Din il-paġna mir-reġistru li turi twelid u l-mamodija ta' Manuel Dimek. Il-Belt Manuel Dimek kien twieled fl-1860 fit-folito il-tim safar ċkej kien ħaqru id-destin. Dimek twilet fil-miliet tal-1860. Il-belt fis-Sala San Giovanni, triq tal-Ganġ, bieb ma bieb mal-Knisja ta' Ġiesu. Hemmhekk għamel ftit snin, sakemm kellu xi 6 snin. Kienet karrejja, fonda għolja, kienu jgħixu 60 familja ġo xi 9 tikmamar, ħafna tfal, ħafna storbi, ħafna ħmieġ, imma kienet kullim kienek. Malta kienet ila 60 sena taħt it-tmexxija tal-Kuruna Ingliża. ħafna nies, eluf ta' nies issa kienu qed jaħdmu jew direttament jew indirettament mas-servizzi Ingliżi, kien hawn is-sens illi l-ekonomija mhix għal quddiem, però mhix għal quddiem li żjed minħabba l-ħtiġijiet tas-servizzi Ingliżi. Qed isiru xogħlijiet enormi fil-port il-kbir, il-breakwater, id-docks il-ġodda, id-docks ta' kizmin kienu jsolhom number 4, number 5. Malta kien qiegħda tiġi kompluta biex nitek, tiġi kompletata bħala il-bażi militari u navali militari primarja tal-Gran Brittanja barra mill-Renju Unit innifsu. Għalkemm f'Malta Kattolika kellek gvern Protestant, il-gvern Ingliż u l-Knisja Maltija kienu jaqblu ħafna.
kellek il-Knisja fuq naħa waħda li tgħidulhom ma jimpurtax li tbatu f'din il-ħajja l-aqwa li mbagħad tmorru tgawdu in-naħa l-oħra. L-Ingliżi qed toġobhom ukoll dik sintendi għalek ħalluhom kuntenti jbatu, mbagħad imorru n-naħa l-oħra u jkunu l-ġenna ma jimpurtax. Naħseb l-Ingliżi ma kienux jidħlu fil-kustjoni ta' min imur il-ġenna u ben ma jmurx il-ġenna, dik toħroġ il-barra mill-perimetri politiċi, jgħidlek kulħadd jagħmel li jrid basta ma jħodix kontra l-Union Jack. Jien antella l-Union Jack fil-ħodu, kulħadd iselmilha, kulħadd jagħmel xogħlu, imbagħad huwiex kuntent, huwiex qed ibati, jew mhux qed ibati, biċċa tiegħi dik biċċa tiegħu dana inħalaq veru kulħadd ibati fil-ħajja, jgħid mhux kulħadd ibati billi jbatu ftit dawn. U mbagħad speċjalment meta dawn huma ċerti illi malli jmutu aktar ma jkunu batu għaw aktar igawdu n-naħa l-oħra. Mhux se jipprova jaqla l-inkwiet. Ma kenniex Prim Ministrijiet dak iż-żmien, qed tifhem. Mela inti meta tara l-protokoll l-Arċisqof kien jiġi l-ewwel ċittadin Malti. Allura il-Knisja ridet timxi id fit mal-gvern biex ma jqumx inkwiet. Minħabba l-pesta, il-familja Dimek tmur toqgħod barra l-Belt Valletta. Kien hemm il-pesta darba minnhom fil-belt u missieru ma ċċaqlaqx minn hemmhekk, imma mbagħad it-tieni darba li l-pesta laqtet il-belt, kważi l-belt biss, telqu minn hemmhekk u marru iktar fil-kampanja. Marru diversi residenzi fejn illum pereżempju hemm l-Istitut ta' San Giuseppe, Santa Vendra, kien ħar Ormi dakinhar hemmhekk twildu xi wħutu. Imbagħad minn hemm reġgħu iċċaqalqu u niżlu l-wied ta' Birkirkara. Il-familja ta' Dimek kienet magħrufa għall-arti, speċjalment għall-iskultura. U naħseb dan id-dettall huwa importanti għall-psikoloġija tiegħu. Għaliex u kien jaf li l-familja tiegħu hija magħrufa għall-arti u f'diversi postijiet f'Malta stajt tara opri ta' arti magħmulin mill-familja tiegħu. Pereżempju l-istatwa ta' San Pawl fuq il-Gżejjer magħmula mill-familja tiegħu. F'Bormla kien hemm statwa għadha hemmhekk tal-Profet Elija li tifret il-Bormla mill-Birgu, magħrufa ħafna. Imma ma setax ikompli dik is-sena. Kien hemm xi żmien meta ommu ipprovat qabdu, imma il-fera tal-familja tiegħu artistikament kienet diġà ddajfet. Vincenzo Dimek għamel San Populju tal-Furjana u Dimek kienet mill-Furjana. Wala seta jara dawn l-istatwi meraviljużi ta' Vincenzo Dimek, imma fl-istess ħin qed jinkuh li hu ma jistax jilħaq xejn bħalu. Fit-tfulitu, Manuel qatt ma jmur skola. Kien għad m'hemmx skola obbligatorja dak iż-żmien. Ħafna tfal kienu daqs imorru skola. L-edukazzjoni tiegħu kienet minn dak li jitgħallem fit-triq. U allura kien il-litterat, naturalment, u kien dan li batu għall-ewwel darba il-ħabsa 13-il sena, 15 wara li mit missieru. Kienaw il-faqar, kulħadd dan jafu, mhux Malta biss dak kienaw il-faqar, imma kienaw ħafna faqar u kienaw tfal żdingati jiġru mat-toroq, min jittallab, min jisraq. Imma dak huma ta' soċjetà urbana biex ngħidlek fejn m'għandekx ekonomija li hija kapaċi tipprovdi xogħol għal kulħadd xogħol u servizzi bħall-edukazzjoni għal kulħadd. Is-serf li moddi kien isir. Il-bniedem kien jisraq biex jgħix. Mhux bħal tal-lum. Illum ħadd ma jisraq biex jgħix. Imma fl-modi anke f'Malta ġifieri il-bniedem kien jisraq biex jgħix.